S'Ottubru li għadda l-Uffiċċju tal-Arbitru tas-Sigurtà Soċjali iddeċieda 246 appell. Dan tħabbar mill-Ministru għas-Solidarjetà u l-Ġustizzja Soċjali Michael Falzon waqt tweġiba l-mistoqsija parlamentari. Fil-fatt, filwaqt li l-Uffiċċju ddeċieda 246 appell, 215 ġew irtirati. Dan filwaqt li d-Dipartiment tal-Arbitru tas-Sigurtà Soċjali s'Ottubru irrevoka 189 appell, b'kollox hemm ftit inqas minn 1300 appell pendenti. Dan l-Arbitru tas-Sigurtà Soċjali qiegħed hemm fejn tħoss li b'mod inġust mhux tieħu xi benefiċċju soċjali. Dwar dan u aktar tkellimna mal-Arbitru taħt il-Liġi tas-Sigurtà Soċjali Dr. Noel Camilleri hekk kif tenna li b'kollox s'Ottubru daħlu madwar 900 appell. Bħalissa pendenti xi qisu ftit inqas minn 1300 appell. Ftit qis li l-appell ma jiġix deċiż hekk f'seduta waħda ħafna drabi, imma jrid ukoll jinstemaw ix-xhieda qisek ġo qorti, imma aktar inqas formali, fis-sens li l-appellant l-ewwel għandu dritt jressaq il-provi tiegħu, u mbagħad id-dipartiment għandu wkoll jressaq il-provi tiegħu. Huwa rrimarka wkoll it-tip ta' xogħol li jara dan l-uffiċċju u l-bżonnijiet li għandu biex ikun jista' jasal għal deċiżjoni fuq numru ta' kwistjonijiet. L-appelli ivarjaw. Hemm fuq għajnuna soċjali, hemm fuq children's allowance, hemm fuq anke l-aspett mediku. Allura meta jkun hemm appelli minn deċiżjoni ta' aspett mediku, l-arbitru tkun assistit minn konsulent mediku.